Fl-aħħar sigħat feġġew 38 każ ieħor ta' coronavirus f'pajjiżna minn fost rekord ta' 1018 test biex it-total ta' persuni infettati f'Malta tela għal 337. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci qalet li 25 persuna mill-każijiet il-ġodda huma nisa, fosthom tifla u żewġ nisa tqal. It-tlettax l-oħra huma rġiel, inkluż tifel. Meta tat id-dettalji il-Professur Gauci spjegat li hemm Malti ta' 31 sena li jaħdem fl-istabbiliment tal-ikel Piscopo Wine and Spirits f'Raħal ġdid. Appellat li jekk hemm xi ħadd li mar jixtri minn dan l-istabbiliment mis-6 ta' April sal-lum u jiżviluppa xi sintomi iċempel fuq il-helpline 111. Fakret iżda li l-klijenti ma jkollhomx kuntatt twil u r-riskju li jieħdu l-virus huwa minimu. Fost il-każijiet il-ġodda hemm ukoll Malti ta' 19-il sena li jaħdem l-iskan. Fi żewġ wijnet rispettivi qed isir il-fumigazzjoni u qed jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa. Fil-każijiet tal-ħamis irriżultaw pożittivi żewġ nisa tqal li t-tnejn ma kellhomx sintomi. Dawn huma mara tqila ta' 38 sena li daħlet biex twellet u Maltija ta' 30 sena li kellha bżonn tidħol l-isptar għal appuntament u li ħarġet pożittiva f'test ta' rutina. Ir-riżultat pożittiv ukoll Maltija ta' 67 sena li daħlet l-isptar għal operazzjoni bla ebda sintomi u sarilha test ta' rutina. Pożittiva għal COVID-19 hemm ukoll carer ta' 51 sena li taħdem f'dar tal-anzjani u li wkoll ma kellha l-ebda sintomi. Fil-fatt hija ħarġet pożittiva f'test li sarilha bħala parti mill-screening li qed isir fid-djar tal-anzjani. Ir-riżulta fil-pożittiv ukoll Gauci li għandu diversi kundizzjonijiet kroniċi. Hemm ukoll tifel u tifla ta' 4 snin. Kull ma jmur tul din l-imxija tal-coronavirus qed tkun hemm persuni li għandhom il-virus imma li ma juru l-ebda sintomi. Mistoqsija dwar dan minn One News, il-Professur Gauci spjegat li dan huwa fenomenu li qed iħasseb lill-awtoritajiet tas-saħħa mhux biss ta' pajjiżna imma wkoll ta' pajjiżi oħra. Nafu mill-evidenza sa' issa li inti kollok iktar tifrix tal-virus meta għandek is-sintomi, speċjalment meta inti għandek il-bidu tas-sintomi bid-deni għatisu sola. Però ċansis li għandek xi ħadd li huwa pożittiv u xorta jgħaddija xorta qiegħed hemmhekk. U huwa għalhekk li aħna daħħalna dawk il-miżuri fil-bidunet li nagħmlu dak il-physical distancing minn persuna għaliex inti ma tafx dak il-persuna li qiegħed ma' ġembek jekk għandux qiegħed iġorr dan il-virus jew le. Fl-aħħar żviluppi dwar il-coronavirus f'pajjiżna, l-isptar Mater Dei se jkun qed iwaqqaf il-viżi b'mod temporanju biex jiġu protetti l-pazjenti u l-ħaddiema li jaħdmu l-isptar. Il-Professur Gauci appellat biex fejn possibbli jsiru xirjiet online u jitwasslu d-dar. Fejn dan mhux possibbli importanti li jiġu evitati ħinijiet fejn ikun hemm ħafna nies is-supermarkets u biex meta x-xirja tittieħed id-dar tintmesaħ bl-ilma u bis-sapun. Fuq kollox saħqet li ikliet u ġabriet tal-familji f'ħadd ilgħid ma jsirux. Ejja ma ninġabrux għand xulxin għaliex dik hija riskju. Nifhem li ġej l-ġimgħa l-kbira, ġej lejt, però ingawdu lejt u l-ġimgħa l-kbira kilban bin irrid sena oħra. Din is-sena ma nistgħux niltaqgħu għall-ikla ta' nofsinhar tal-għid. Tajjeb, ejja ngawduha ma' xulxin, jekk hemm mezzi ta' komunikazzjoni li nistgħu nikkomunikaw flimkien minn djar għall-oħra nagħmluha, però jien nipproteġu lin-nies vulnerabbli tagħna għaliex jien hija dieqa ta' qalb kbira li niġi hawnhekk u jkolli nħabbar dawn l-imwiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.